Il-jum ta' wara l-miliet il-festa ta' San Stefanu jew kif jafuha l-Ingliżi Boxing Day hija ġurnata li tiġi ċelebrata f'numru ta' pajjiżi fosthom l-Ingilterra, Wales, il-Kanada, l-Awstralja u anke l-Afrika ta' isfel. Iżda wieħed jistaqsi kif oriġina l-isem Boxing Day. Bosta jgħidu li l-isem oriġina minn żmien ir-Reġina Vittoria fejn persuni sinjuri kienu jagħtu lis-sefturi tagħhom u lill-foqra numru ta' rigali li kienu jkunu pakkjati f'kaxxi. Min-naħa l-oħra dawn is-sefturi kienu jgawdu minn ġurnata franka u kienu jieħdu dawn il-kaxxi bir-rigali lill-familji tagħhom. Oħrajn jgħidu li l-isem Boxing Day ġie ispirat mill-kaxxi numru ta' ħaddiema kienu jingħataw mantli mgħallem tagħhom għalkemm hemm uħud li jgħidu li l-oriġini tal-isem ġie ispirat mill-kaxxi li kienu jitħallew f'numru ta' knejjes biex jinġabru donazzjonijiet għal dawk inqas ix-xurtjati, kaxxi li kienu jinfetħu fil-jum tal-miliet, però kienu jitqasmu l-għada. Waqt li dawn il-kaxxi llum il-ġurnata m'għadhomx daqshekk popolari, numru ta' knejjes għadhom jitolbu għal xi ikel u affarijiet oħra tal-ħwejjeġ sabiex jitqasmu l-għada tal-miliet. Bosta jqattaw din il-festa flimkien mal-familja tagħhom f'atmosfera rilassanti fost l-ikel tradizzjonali abbinat ma' din il-ġurnata. Insibu perżut moħmi, pudini u l-famużi minn spice u anke ħobż bil-biċċiet tad-dundjan, hekk kif ġeneralment l-ikla ta' dan il-jum kienet tinkludi bosta fdalijiet tal-ikel mill-ġurnata ta' qabel. Intant fir-Renju Unit hemm dawk li jiċċelebraw il-festa ta' Boxing Day billi jsegwu varjetà ta' sports fosthom żwiemel, rugby kif ukoll lob tal-futbol għalkemm din is-sena fil-Premier hemm skedata logħba waħda biss. Interessanti l-fatt li sa snin 50 tas-seklu ieħor fil-jum tal-miliet kien ikun hemm bosta partiti tal-futbol iżda dawn eventwalment kienu twaqfu għal kollox u ġew trasferiti għall-għada tal-miliet.